Mela mar, għax ġibtilkom esper tal-iftindi tifhem daqsxejn mhux ħażin. Ħa nistaqsi ftit mistoqsijiet li staqsewna n-nies li għandhom xi jaqsmu mal-art. Issa, meta qed tnaddaf jenna f'madu, mirħam, parke, taw l-istess detergents tuża jew tittuża xi detergent differenti għal kull wieħed? Le, ovvjament tittuża detergents differenti, għax ovvjament huwa l-materjal huwa differenti. Jiġifieri fejn jidħol parke tittuża l-prodott tal-parke, fejn jidħol irħam tittuża l-prodott tal-irħam u fejn ovvjament hemm il-madu għandek id-detergents li nużaw normali. Fid-djar tagħna. Ġifieri qabel tixtri, importanti li taqra. Tistaqsi xi ħadd li jifhem u ovvjament taqra fl-instructions li jkun hemm fuq il-prodott. Issa, dejjem mistoqsija oħra daqsxejn ma konx nafhem iweġġieb għajjen. Imma ħafna nies qabel jaħslu jivvekumjaw jikinsu kif l-aħjar li taħdimha bħala ordni. Fil-verità jekk qed tgħadda fid-dar ma tagħmilx differenza x'forsi d-dar m'hemmx dak il-kwantità ta' trabijiet, eċċetera. Ovvjament fejn hemm construction idealment li tikkines u ovvjament tivvakkja. Ovvjament imbagħad id-dar tiegħu kulħadd għandu l-wej tiegħu ta' kif ingħadda. Jiġifieri ma tagħmilx differenza kux tikness jew hekk ma tagħmilx vekju. Jiġifieri. Tajjeb. Tbajja mela. Tbajja hija l-ar ħaġa li teżisti. Ovvjament jiddependi x'tip ta' dbajja. Okej, jekk qed ngħidu dbajja ta' żebat, ovvjament hemm l-iskrabber machine, eċetera li tista' tgħin. Jekk qed ngħidu dbajja ta' xi prodott, pereżempju imbit, xi juices, jew hekk hemmhekk hija ħaġa differenti. Ovvjament dejjem tistaqsi għal min jifhem, ovvjament f'dawn l-affarijiet għax ovvjament tagħmel prodott li ma jkunx tajjeb biex tneħħi tista' tikkawża iktar eżattament. U nimmaġina jekk għalek l-imbit l-aħjar timsħu dak il-ħin. Ovvjament, ovvjament, ovvjament. L-imbit semmejk l-imbit għax l-imbit huwa l-ar ħaġa, speċjalment imbit aħmar. Ovvjament la jaqa' dak il-ħin mal-art importanti li tiġbru b'xi nebkien jew b'xi tixju, mbagħad ovvjament taħsel. U tara ovvjament ir-riżultat li jkun hemm wara li jkun waqa'. Ħan saqsija lilek ukoll. Kien ixpjanata din. Il-matt u lilek li inti preferi tnaddaf. Mela, ovvjament, it-tnejn li huma fihom. Ovvjament, il-ġieħ ta' ras tagħhom. Meta qed ngħidu jlek, ovvjament huwa diffiċli biex iġġibu jlek. Titkun kapaċi taħslu u tkun taf kif qed taħslu. Ovvjament imma l-matt huwa dejjem matt, jiġifieri ġast ħasla u ovvjament jiġi tagħmlu kif tagħmlu jiġi. Inti li kien għalik għaddarti għax tagħżel, matt jew le? Il-matt.